Il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma tal-appell fl-ippjanar li tnieda mill-Gvern ġie konkluż f'waħda mill-ewwel deċiżjonijiet tal-amministrazzjoni l-ġdida. Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura l-ippjanar u x-xogħol Jonathan Attard qal li wara din il-fażi imiss li jiġu eżaminati s-sottomissjonijiet li ddaħħlu minn ċittadini individwali, għaqdiet, professjonisti u entitajiet oħrajn interessati. Fl-aħħar jiem għexieren ta' għaqdiet faħru din ir-riforma proposta fil-qasam tal-kostruzzjoni. Dak propostu msejjes fuq 3 pilastri ewlenin: sospensjoni awtomatika ta' permessi meta jitressa appell, termini ċari biex il-każi jiġu deċiżi fi żmien xieraq u aktar diġitalizzazzjoni u għodot amministrattivi biex tissaħħaħ il-ħidma ta' Tribunal tal-Appelli dwar l-ambjent u l-ippjanar. Il-proposti jinkludu wkoll notifika elettronika aktar effiċjenti, titjib fir-reġistri diġitali, koordinazzjoni akbar bejn it-Tribunal, l-Awtorità tal-Ippjanar u l-qrati, kif ukoll assistenza amministrattiva dedikata lit-Tribunal biex jitnaqqas id-dewmien fil-ġestjoni tal-każi. Il-Ministru qal li l-konsultazzjoni kienet pass essenzjali lejn sistema aktar ġusta, trasparenti u effettiva li tħares kemm id-drittijiet tal-appellanti kif ukoll iċ-ċertezza legali ta' min ikun kiseb permess b'mod regolari. Issa li intemm il-proċess ta' konsultazzjoni marbut mar-riforma fl-appelli fl-ippjanar, irrid nirringrazzja lil dawk kollha li pparteċipaw f'din il-konsultazzjoni pubblika. Din hija riforma importanti ħafna li taffettwa lill-komunitajiet tagħna, taffettwa l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tagħna, imma wkoll hija importanti biex insaħħu l-fiduċja fis-sistema tal-ippjanar f'pajjiżna. Ħares il-qudiem issa biex abbażi wkoll tas-sottomissjonijiet li saru inkomplu insaħħu l-qafas leġislattiv propost biex inkunu nistgħu wkoll nipproċedu bil-proċess parlamentari. Fil-ġimgħat li ġejjin il-kontribuzzjonijiet matul il-proċess ta' konsultazzjoni se jiġu evalwati fid-dettall bilan li l-proposti relevanti jiġu riflessi fil-verżjoni finali tar-riforma. Il-Gvern imbagħad se jara li r-riforma tgħaddi mill-proċess fl-ogħla istituzzjoni parlamentari biex is-sistema tal-ippjanar issir aktar effettiva, bilanċjata u ġusta.